Fit-30 ta' Novembru ta' 35 sena ilu, pajjiżna kien għaddej fl-eqqel tal-ġlieda d-demokrazija u l-libertà tal-espressjoni li taħt il-Gvern Laburista kienu taħt teddida. U għal dakinhar il-Partit Nazzjonalista kien qed iħejji biex jorganizza mass meeting fiż-Żejtun. Iżda l-Gvern Laburista ipprova jwaqqaf bis-saħħa milli dan isir, sempliċement għax ħaseb li ż-Żejtun u tiegħu bidriet. Il-Partit Nazzjonalista saħansitra kellu jmur il-qorti fejn ingħata raġun li kellu dritt isemma leħnu kontra l-iskandli u l-ħniżrijiet politiċi li ħakmu dik il-leġislatura. Ma' deċiżjoni tal-qorti tal-Labor bdew ixerdu l-kelma biex il-partitarji tagħhom igerfxu l-mass meeting nazzjonalista. Bis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Luis Gallia, jinforma immedjatament dwar dan lill-Pulizija. Sa mill-lejlet 30 ta' Novembru, il-partitarji Laburisti tefgħu kull forma ta' ġebel biex jippruvaw jimblukkaw it-triq tal-Barrani u allura l-aċċess għaż-Żejtun. Iżda xejn ma qata' qalb il-partitarji nazzjonalisti milli jkomplu fi triqthom ħalli jisimgħu l-messaġġ tal-kap Edi Fenekadami. Appena raw li ma kienx possibbli waqfu l-perseveranza tal-partitarji nazzjonalisti, tal-Labor involvew lill-Pulizija tal-SMU magħrufin għall-ħruxija tagħhom fis-snin 80, akkumpanjati minn partitarji Laburisti uħud minnhom b'wiċċhom mammat u armati. Protetti bit-tarki tal-SMU u l-partitarji Laburisti garaw kull ħaġa li sabu qudiemhom u sparaw anke gas ta' dmuħ fil-waqt li kienu sparati wkoll balal tal-lastiku fid-direzzjoni tal-partitarji nazzjonalisti. Dan wassal biex uħud weġġaw u kellhom jittieħdu l-isptar għal-kura. It-tmexxija ta' Edi Fenekadami ma riditx il-konfrontazzjoni u għalhekk ħassret il-mass meeting minkejja li dan seta' jsir bidriet. Iżda rieda tajba tal-Amministrazzjoni Nazzjonalista ma waqfitx lil tal-Labor milli jkomplu jattakkaw lil min ma jaqbilx magħhom. Tantu hekk li 5 ijiem biss wara, partitarji Laburisti sparaw fuq il-każin tal-Partit Nazzjonalista fil-Gudja fejn ħalla ħajtu Raymond Caruana, żagħżugħ ta' 26 sena. Iżda quddiem dan kollu, il-Partit Nazzjonalista baqa' jtenni il-messaġġ tar-rikonċiljazzjoni biex pajjiżna jerġa' jingħaqad f'wieħed sħiħ u mingħajr il-firda politika tal-aħmar u tal-blu. Għal dan l-anniversarju, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fakkar kif l-attakki fuq il-libertà tal-espressjoni għadhom jeżistu sal-lum anke jekk b'mod differenti. Madankollu tenna li ma nistgħux naqtaw qalbna bħalma ma kinux qataw qalbhom dawk li fit-tmeninijiet iġġieldu biex ikollna pajjiż li verament jaħdem għal kulħadd fejn rebħet il-perseveranza.